Dawk li sfiduċjaw lil Adrian Delija kemm fil-grupp parlamentari u fl-eżekuttiv jistgħu jispiċċaw quddiem kummissjoni tal-etika tal-Partit Nazzjonalista u jaffaċċjaw passi dixxiplinarji. Nhar il-ħamis se jerġa' jitlaqqa l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Il-kap nazzjonalista Adrian Delija tat twissija ċara li fil-laqgħa li jmiss tal-eżekuttiv se jieħu azzjoni konkreta. Sa issa Delija għadu ma qalx azzjonijiet se jieħu kontra dawk li qatt maċċettawh kap, tant li sfiduċjawh u jriduh jitlaq mill-Partit Nazzjonalista. Fil-laqgħa li għaddiet tal-eżekuttiv ġew maħtura l-membri li se jservu fuq il-Kummissjoni Etika, Dixxilpina u Midja Soċjali. Skont l-istatut tal-Partit Nazzjonalista, din il-Kummissjoni għandha tirregola l-etika, id-dixxilpina u l-imġiba xierqa fost il-membri tal-Partit, inkluż dwar kontributi fuq il-midja soċjali. Il-Kummissjoni għandha tevalwa l-każijiet riferuti lilha mill-Kunsill Amministrattiv dwar ksur ta' dixxilpina u etika minn xi membru tal-Partit u tirrakkomanda lill-Kunsill Amministrattiv il-miżuri li jidhirlha huma xierqa. L-irwol tal-Kummissjoni qed miktub iswed fuq l-abjad fuq l-istatut li ġie approvat kważi xahar ilu mill-Kunsill Ġenerali, fosthom id-deputati u l-membri tal-Eżekuttiv li sfiduċjaw lil Adrian Delija.